Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola ħarġet u ffirma d-dikjarazzjoni li tforni il-missili lill-Ukrajna. Dan f'dikjarazzjoni li kellha toħroġ mill-Kunsill Ewropew bis-27 stat membru iżda li ġiet imblukkata u minflok ħarġet fost oħrajn minn Metsola għax ma kienx hemm qbil bejn il-mexxejja Ewropej tal-pajjiżi stati membri. Rapporti mis-siti awtorevoli Politico u Bloomberg fost oħrajn irrapportaw dan u qalu kif fost il-pajjiżi li mblukkaw din id-dikjarazzjoni li għamlitha tagħha Metsola kien hemm stat membru li huwa newtrali. Filwaqt li ma semmix isem Malta b'mod espliċitu pajjiżna u wieħed mill-ftit pajjiżi newtrali li hemm fl-Unjoni Ewropea, xi ħaġa li tefaddaw l fuq għal Malta Today li qalet li flimkien mal-Gvern Malti li ma jaqbilx li jforni armi letali kien hemm l-Ungerija. Malta ta' tajnuna umanitarja lill-Ukrajna aktar minn darba u għenet familji fosthom dawk tfal li kienu jeħtiġu kura iżda qatt ma aċċettat li tforni armi letali lill-Ukrajna. Fl-aħħar għajnuna li natat fl-aħħar ġimgħat minn Malta intbagħtu mine detectors biex l-art fl-Ukrajna tkun sigura. F'konklużjonijiet ta' summits tal-Kunsill Ewropejn fejn jissemmew armi letali għall-Ukrajna, pajjiżna dejjem kellu pożizzjoni konsistenti kontra u jaqbel mal-konklużjonijiet kundizzjoni li jkun hemm artikolu kruċjali li jirrispetta n-newtralità imħażna fil-Kostituzzjoni Maltija u bekk pajjiżna ma jfornix armi letali. Fl-istess waqt Malta kienet ukoll ikkundanat bla riservi u b'mod qawwi l-aggressjoni Russa u titlob lir Russja biex tirrispetta s-sovranità Ukrena. Dan għamlitu wkoll b'mod konsistenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda u anke bil-Presidenza tal-OSCE f'idejha fejn il-Gvern Malti baqa' jappella biex ir-Russja tirtira truppi tagħha minn fuq it-territorju Ukren. Dan apparti li pajjiżna adotta b'mod sieħ sanzjonijiet kontra Russja. Malta mbuttat ukoll it-triq ta' dialogu u l-paċi u mhux it-triq ta' direzzjoni militari li qed jimbuttaw figuri fl-Unjoni Ewropea ewlenin fosthom Roberta Metsola li fl-aħħar jiem tennit kemm il-darba li l-Unjoni Ewropea għandha jkollha armata aktar armata sa' sniena u li tikkumplimenta il-qawwa tan-NATO.